Hekk kif fadal ftit jiem għal ftuħ tal-votazzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit ħabbret il-ġranet u l-ħinijiet li matulhom it-tesserati eliġibbli se jkunu jistgħu jivvutaw. Fil-fatt il-madwar 23,000 tesserat eliġibbli se jkunu jistgħu jibdew jivvutaw il-ġimgħa li ġej 25 tax-xahar bejn is-6 u d-9 ta' filgħaxija fil-bidu tal-votazzjoni bikrija. Din il-votazzjoni tkompli l-għada s-sibt bejn id-9 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija, il-ħamis l-1 ta' Ottubru u l-għada l-ġimgħa bejn is-6 u d-9 ta' filgħaxija. Is-sibt 3 ta' Ottubru l-votazzjoni se tinżamm bejn it-8 ta' filgħodu u s-satejn ta' wara nofsinhar f'Għawdex, filwaqt li f'Malta il-votazzjoni se ssir bejn it-8 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. F'kull każ minn dawn il-jiem, kull tesserat eliġibbli se jivvota f'wieħed minn 18 il-post madwar Malta u f'Għawdex. L-uffiċċji tal-Għażat fil-Belt u dar ċentrali f'Tal-Pjetà, kif ukoll fil-każini tal-Partit Nazzjonalista fl-Isla, fiż-Żejtun, f'Ħaltarċin, fiż-Żurrieq, f'Ħażebbuġ, f'Ħalluqa, fir-Rabat, f'Ħalbalzan, f'Birkirkara, fl-Imsida, fis-Swieqi, f'Taxbiex, f'Tasliema, fin-Naxxar, fil-Mellieħa u f'Tasannat f'Għawdex. Id-dettalji kollha se jkunu spjegati fitra li dawk eliġibbli se jirċievu f'dawn il-jiem li minna nfisha sservi wkoll bħala dokument tal-vot li wieħed irid jieħu miegħu flimkien ma' dokument ta' identifikazzjoni biex ikun jista' jivvota. Sa dan it-tant l-34 ta' Settembru se tinżamm votazzjoni speċjali għal dawk li għandhom problemi ta' mobilità jew jeħtieġu l-assistenza biex jivvotaw. Din se ssir bejn is-satejn ta' wara nofsinhar u 8 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali. Kelliem għall-Kummissjoni Elettorali spjega ma' Net News li ntażlu diversi ġranet tal-votazzjoni biex ikunu rispettati restrizzjonijiet marbuta mal-coronavirus. Fil-fatt il-Kummissjoni rat li f'kull post tal-votazzjoni ikunu osservati regolamenti tad distanza soċjali u anke dawk ta' iġene. Il-kellim tal-Kummissjoni spjega wkoll li f'jum il-votazzjoni fit-3 ta' Ottubru l-intenzjoni li l-elezzjoni tispiċċa kmieni matul il-jum biex ma jdumx ma jibda l-proċess ta' rikonċiljazzjoni, is-sorting u l-att tal-voti.